Toħroġ aktar fil-beraħ il-battalja politika fil-Partit Laburista f'Għawdex, battalja li intensifikat wara li l-Prim Ministru Joseph Muscat warrab lil Anton Refalo minn Ministru għal Għawdex u minflok poġġa lil Justin Caruana. Mossa politika li ħolqot problemi kbar interni fil-Partit Laburista f'Għawdex. Il-Gazzetta Laburista l-Orizzont ippubblikat ittra dwar is-sitwazzjoni fil-Ministeru għal Għawdex, sitwazzjoni li tikkonferma l-konfronti interni li hemm fil-Partit Laburista f'Għawdex, partikolarment l-attakki kontra l-Ministru għal Għawdex Justin Caruana. L-ittra hi waħda anonima iffirmata bl-isem Innemes, iżda tinkludi dettalji li jikkonfermaw il-mod kif qed jiġi trattat il-pubbliku mill-Ministeru għal Għawdex. It-titlu tal-ittra jitkellem waħdu. F'Għawdex diskors żejjed li qiegħed jagħmel ħafna ħsara lill-Partit Laburista. L-attakk tal-kittieb tal-ittra kien dwar il-mod kif qed jiġu trattati l-Laburisti mill-Ministeru għal Għawdex fejn jingħad li l-Laburisti u l-pubbliku qed jilmenta għal mod kif qed ikunu milquwa u trattati mill-Ministeru ta' Justin Caruana. Jirriżulta skont l-ittra fl-Orizzont illi fil-Ministeru għal Għawdex in-nies qed ikunu trattati b'arroganza illi ma tagħmilx ġieħ lill-Gvern jew lill-Partit Laburista. L-attakk ikompli dirett billi jingħad illi mhux faċli li wieħed jinbidel għax min jitwiled tont ma jmutx kwadru. L-attakk fuq il-Ministru Justin Caruana jkompli billi jingħad illi min imexxi li l-Għawdex għandu jassigura li l-Partit Laburista jerġa' jikseb l-istess riżultat illi kiseb fl-aħħar elezzjonijiet għall-Parlament Ewropew. L-ittra fuq l-Orizzont tinsisti biex il-Ministeru għal Għawdex jieħu ħsieb il-Laburisti għaliex din l-għajnuna għadha ferm lura milli bdiet tingħata.